Fl-aħħar sigħat kien hemm 43 każ ġdid pożittiv tal-COVID fil-waqt li fiqu 146 persuna oħra. Dawn in-numri juru li għal-jum ieħor il-każi pożittivi ġodda baqgħu taħt il-mija e kif din hija xejra li jissejl d-dijal dawn l-aħħar ġimagħtejn. Dawn l-aħħar ċifri fisru wkoll li bħalissa l kazi attivi f'Malta qed ikomplu jonqsu u issa qed ilaħqu is-696. Sfortunatament, persuna oħra tilfet ħajta kawża ta' dan il-virus bil-fatalitajiet f'pajjiżna issa jammontaw għal 797.